Il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li sar jaf nhar il-ġimgħa bl-email li rċieva s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista minant il-whistleblower fil-każ ta' Għawdex. Email mibgħuta f'Mejju, anke jekk sa nhar is-Sibt baqa' jgħid li ma kienx jaf bl-allegazzjoni li f'Għawdex sar xogħol privat imħallas minn fondi pubbliċi. Dan fuq ordni tar-raġel tal-eks Ministru Giovanna Debono. Nagħti ċans il-ħaddieħor. Kont taf x'qed jiġri f'Għawdex. Nagħti ċans il-ħaddieħor. Diġà qedtlek li jiena ma kellix ħiel ta' dak li huwa allegat illum. Nhar il-Ħadd kien ippubblikat email intbagħat lil Said f'Mejju 2014 u li fih ingħata dettalji ta' qatt ta' xogħlijiet li saru fil-privat minn fondi pubbliċi. Wara li fil-Mosta evita l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar is-suġġett, Simon Busuttil bat email li Times of Malta li fiha qal li s-Sibt Said kien diġà ta' spjegazzjoni fuq is-suġġett. Iżda mbagħad Busuttil ma weġibx għal mistoqsijiet tat-Times dwar jekk il-pożizzjoni ta' Sajda dix tenibbli. Minflok reġa' qal li dwar dan il-każ jistenna l-konklużjonijiet tal-investigazzjoni tal-Pulizija. L-istess bħalma qal meta mistoqsi dwar il-pożizzjoni ta' Giovanna Debono. Kif mistenni dawn l-aħħar żviluppi fl-iskandlu ta' Għawdex komplew iżidu l-pressjoni fuq il-Kap nazzjonalista nnifsu. Fosthom għax l-eks Ministru Giovanna Debono issa qed tgħid lil Simon Busuttil li jekk jittieħed xi pass fil-konfront tagħha, irid jittieħed ukoll fil-konfront ta' Said. Dan għax Said ma qalx il-verità meta rriżulta b'mod ċar li kien ilu jaf b'dak allegat kważi sena. Ma setax jonqos li fl-aħħar sigħat Said bat il-messaġġ li la darba ma sar xejn fil-konfront ta' Giovanna Debono meta hemm l-akkuża li żewġa kien imexxi din l-iskema skandaluża m'għandu jittieħed ebda pass fil-konfront tiegħu.